ħasset ix-xorti minna minn kemm fuqek u dwarek, o Ġesu bammi. X'fir ħassejna, o Ġesu, meta qalulna dawn l-erba' kelmiet dan il-jum speċjali se nagħmluhom aħna. Naħseb li hekk ħassew dawk in-nies kollha li ġew imsejħa jiġu jadurawk, hekk kif dert fid-dinja tarbija ġkejħna fuq kollox il-ferħ inħasseb fis-sema u reħbet ġarhom l-anġli għaddiesa l-għalanija kantaw flimkien Glorja l-Alla fl-għolli ta' smawiet u paċi fl-aqq lill-membri tal-età tajba. U aħna għażiż Ġesu nixtiequ ngħidu u nkantaw ħalli nurru l-ferħbir tagħna u nirringrazzjawk talli bħal rajja għażiż żewġ it-tfal biex jadruk u jfaħruk mod speċjali din is-sena. Kemm hu sabiħ żmien il-milied, kemm iġibilna ferħ lilna tfal u nittamaw li anke lilkom il-kbar. Nistidnukom iżgħir adulti biex fil-milied tinsew li kbirtu fl-età u terġa' tħossukom tfal. Biżgur iġġarbu l-istess ferħ tagħna, il-ferħ ta' tfal innoċenti. Ikun ilna ħafna nippreparaw għal din il-festa hekk kbira. Minn Ottubru tibda tara l-ħwienet jibdew ibieħu l-affarijiet tal-milied. Ħafna ġimgħat qabel il-milied nibdew inżejnu il-klassijiet, it-toroq, id-djar u l-ħwienet. Niżżiraw il-ġulbina u l-qamħ, narmaw u nixxelu s-siġra tal-milied. Nibagħtu l-kartolini u nibdew nħabbdu rasna xi gali se nixtru. Aħna tfal ma rridux nibqgħu mingħajr xi rigal sabiħ, għalhekk nikdbu ittra sabiħa lill-missier il-milied. Fl-aħħar xahar jew tnejn qabel il-milied nibdew nobdu iktar li ma mmorrux nirċievu xi faħma flok xi rigal. Imma fuq kollox fid-djar tagħna nagħmlu l-bambin jixel xi tieqa jalla dak il-dawl sabiħ ma jkun fid-djar tagħna biss imma f'qalbna ħalli aħna wkoll nkunu kienet niddu. Narmaw ukoll il-preservju xi post ċentrali fid-djar tagħna u fuq il-postijiet tax-xogħol. U llum neżi sutna fi Kristu. Nixtiequ nersqu lejn dak il-preservju nkellmu ftit lill-personaġġi li dakinhar ta' din il-ġarja hekk kienu protagonisti kbar mhux ġew xi film imma f'esperjenza reali. Ejja aħna wkoll nkunu parti minn din l-esperjenza sabiħa. Tiġu magħna tibżgħux wiesa' lil kulħadd u kif se taraw Ġesu ħajlqa' lil kulħadd mhux se jkeċċi lil ħadd. Ilu iktar minn 2000 sena imma din il-ġraja ngħixuha kull sena. Bħalna żmien 2000 sena ilu Ġuseppi u Marija kellhom jitilqu minn Nażaret lejn Betlehem minħabba ċensiment ta' Ċesari Awgustu. Miskina Marija kemm kellha tbati f'dak il-vjaġġ hekk twil u qiebes. Ftakru li Marija u Ġuseppi kienu wisq foqra u kull ma kellhom kien daqsxejn ta' ħmara. F'dak iż-żmien ma kellhomx karozzi biex jivvjaġġaw u t-toroq kienu kollha ġebel u xari. Ja ħasra Marija min jaf x'ħassejtu intu Ġuseppi x'inlanqas post fil-lukanda ma sibtu u kontu tafu li kienet waslet biex titwieled tarbija ġdida, tarbija bejn Alla. Tridux nistaqsu noqra lilhom ħanaraw x'jgħidulna. Għażiż Ġuseppi, kif ħassejtek dakinhar? Ċettar tal-annimali biex jitwieled Ġesu bambin u ftit annimali biex jissanu biż-żebdajiet tat-tarbija tat-twelid. Immankom tkunu tafu lillhom hawn ħafna missieriet bħal Ġuseppi li qed ikunu mitilqu minn djarhom flimkien mal-familja tagħhom minħabba d-deċiżjonijiet tal-mexxejja tagħhom.
speċjali fir-refuġjati li qed iħallu pajjiżhom minħabba l-ġlied bit-tama jsibu ħajja aħjar f'pajjiżi oħra jew jsibu lil xi ħadd li joffrilhom għar art kejken fejn jistennew huma u l-familja tagħhom ħalli jiskenu mill-qilla tad-dinja. U intom Marija x'tixtieq tgħidilna? Uliedi ħobbu lil xulxin. Ibni Ġesu kellu jissaħħam mill-annimali, imma ibni jieħu gost bis-ħana li toħroġ mill-qlub meta tħobbu lil xulxin. Eżiż ġenituri, ħobbu b'imħabba speċjali lil uliedkom, għożżuhom u ħadnuhom magħkom bħalma jien kont inħaddan lil Ġesu. Uliedkom huma rigali sbieħ li Alla għoġbu jagħtikom. Ħudu ħsieb dan it-teżor kbir u intom tfal ħobbu rrispettaw lill-ġenituri tagħkom għax huma jagħmlu ħafna sagrifiċċji għalikom kieku d-dinja taraf tħobb, kieku d-dinja tkun ġenna fuq l-art. U bħal Marija hemm ħafna ommijiet li jagħmlu sagrifiċċji għal uliedhom. L-omm il-għandu li Alla jagħtina fit-tnissil tagħna. Ejjew napprezzawha. Ejjew niftakru f'dawk l-ommijiet li qed ibatu għax jaraw lil uliedhom isofru xi mard kiefer, jew isofru għax jaraw lil uliedhom imutu tort ta' vizzi ħżiena. O Marija, ħu ħsieb lill ommijiet tagħna, għamel li huma jkunu xempju ta' mħabba għalina bħalma kont int. Iżda l-għan tintela baħt għan-nies dawn jidhru foqra imma kuntenti. Naħseb indunajt minn huma dawn huma rajja waqt li kienu jiraw naġġ lejli fiskit tal-lejl dal-kbir ibda mis-sema. Min jaf kemm beża u starbu dak in-nar għax dak il-lejl ma kienx bħas-soltu dejru maġwalilhom. Tibżawx, qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir. Illum fil-belt ta' Dafed twilidilkom Salvatur li hu l-Messija l-Mulej. Marru nsibu tarbija mdewża fi ftit ħrieqi u mqiegħda f'maxtura. Is-soltu ma kinux jisimgħu li xi kelb jinbaħ, xi serduq jidher jew xi naġa tgħajjad imma simgħu kanza sabiħ ġej mis-sema għax f'daqqa waħda wara din id-dera is-sema mtela baħar kbir ta' ġid li bdew ikkantaw. Glorja l-Alla fil-għolli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Kieku jien kont immur niġri ħanara u hekk għamlu r-rajja telqu lejn nar u sabu lil Marija u lil Ġuseppi u lit-tarbija Ġesu mimduda f'maxtura. X'ferħa sew ir-rajja f'qajrin li qatt ma ħolmu li ħatiġri xi ħaġa hekk sabiħ u straordinarja f'ħajjithom. Ejjew nistaqsu lil wieħed minnhom dwar din il-ġraja. Eżiż raj, kif tħossok f'dan il-lejl speċjali? Ma niflaħx ma nirringrazzjax lill Alla li jogħġbu jażel lilna biex inkunu l-ewwel nies li naraw ħaj f'din id-dinja u nadurawh. Aħna kollha konna foqra ngħixu ġo xi jar jew dar żgħira. Aħna wliedna konna nqattaw il-jiel isħaħ fil-kesħa tal-lejl, nieħdu ħsieb in-naċ. Normalment lilna ħadd ma kien ifittxna u ħafna drabi konna meqjusi b'nies ħżiena wkoll, imma l-kbir Alla għoġbu jażel lilna wkoll, ma qadx iħares lejn dak li jgħidu u jaħsbu n-nies. Iva, Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, għal Alla kulħadd l-istess. Alla mill-ewwel wera li kien iħobb il-fqar u twieled fqir fost il-fqajrin. Ried jiġbed lil kulħadd lejh. Kieku ried seta' twieled familja sinjura ġo xi palazz, imma hekk kien il-bogħod mill-fqar u ħafna nies ma kinux jersqu lejh kieku der sinjur. Ġesu ġie għal kulħadd, Ġesu jilqa' lil kulħadd
Ġesu jaffir lil kulħadd. Il-Papa Franġisku għadu kif beda s-sena ta' ħnina. Ġesu jiftaħ id-daħħal kulħadd. Jeħtieġ biss barrajn niċċetta l-istedina u mmorru għandu kif aħna dak li għandna. Il-preservju tagħna mtela mhux ħażin, imma ħarsu fil-bot, donnom xejn xi nies oħrajn. Dawn illum li mhumiex fqar, min huma u x'ġew jagħmlu? Aħna tliet orri studjużi tal-kwiekel ġejjin mill-Vall. Xi żmien ilu rajna kewkba mhux tas-soltu tiddi fis-smewwiet. Badna vjaġġ twil fuq l-iġna tagħna. Issamna l-muntanji u d-deżert, imma l-kewkba baqgħet mixja qudiemna sa waslitna hawn f'dan l-art ġew Betlehem. Din it-tarbija żgur hija xi ħadd kbir u aħna ġejna nadurawh u noffrulu dawn ir-rigali mit-teżori tagħna. Deb, inċens u mirra. Ejjew inħallu l-Magi jidħlu jaduraw lil Ġesu. Dawn ma kinux foqra u lanqas lud, kienu differenti. Iva Ġesu offrewlek deb għax int sultan, inċens għax int Alla, mirra għax int kellek tbati biex issalvana. Ġesu ried li l-Magi wkoll jiġu jadurawh. Dawn ma kinux foqra u lanqas lud, kienu differenti, imma Ġesu sejħilhom ukoll. B'hekk Ġesu wera li ma ġiex għall-lud biss, imma ġie għan-nies tad-dinja kollha. Ġie għalina wkoll għalavolja twililna tant snin wara, ejjew bħall-Magi aħna wkoll ninżlu naduraw lil Ġesu u noffrulu r-rigali tagħna. O Ġesu, nixtiequ noffrulek lill-familja u lill-ħbieb tagħna berikhom u ħsiebhom, ħsieb l-għalliema u l-iskejjel tagħna. Ġesu, inti talb li dawn huma t-tieni familja u d-dar tagħna, itfa' l-barka tiegħek fuqhom. O Ġesu, nitolbuk għall-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Mario u s-saċerdoti kollha. Żomm idejk fuqhom ħalli dejjem imexxuna lejk. O Ġesu, nofrulek lil Malta u lil Għawdex tagħna. Għamel li aħna wkoll nilqgħu l-istedina tiegħek u dejjem nimxu warajk. Ġesu, birek lil dawn kollha miġburin hawn flimkien u nkun biex nibqgħu fidili lejk u nkunu nistgħu ngawduk għal dejjem. Fl-aħħar nett Ġesu, nitolbuk b'mod speċjali għalina li għamilna dawn il-kemtejn xejtna. Jalla nibqgħu naċċettaw l-istedina tiegħek tul ħajjitna kollha. Viva Ġesu Bambin! Proset lil Gilbert Buġija u Xilejn Sajd flimkien mal-istudenti tal-Iskola Santa Teresa ta' Santa Venera. Inqumu bil-wieqa għall-Qudiesa.
ġew fostna jistħoqilna naqduh b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Jien il-mulej Alla tiegħek, inniżnek minn idek il-leminija, u ngħidlek la tibżax jiena l-għajnuna tiegħek. Tibżax Ġakob, daqsxejn tal-utu tal-art, intom bnedmin ta' Iżrael, jiena l-għajnuna tiegħek. Din kelma tal-mulej, il-feddej tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael. Arani, jien nagħmel minnek il-ombru tal-Kristi. Jaqtaw u ġbit il-konnismin. Inti tidres il-muntanni u tfarraqhom, u l-għoljiet tagħmilhom twil. Idderrihom u rriħ iġarrhom, u rrifnu iġerrhom. Imbagħad int tifraħ bil-mulej u tiftaħar bil-Qaddis ta' Iżrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma bla ma hemm, li jsirna mniexef bil-għaġġ. Jiena l-mulej nismaħħhom Alla ta' Iżrael, ma ħallihomx. Xmajjar ta' ilma mfawwar fuq l-għoljiet għerja u għejjun f'nofs il-widien. Nibdel id-deżert f'għadira ilma u l-art nieqfa f'għajjun ta' ilma. Inxetter iċ-ċedri fid-deżert, il-gazzi u r-riħħan u s-siġra taż-żebbuġ. Intella' ċ-ċipress ix-xagħri u magħhom id-dolf u l-bux biex hemm jaraw u jafu, jaħsbu u jifhmu wkoll li jgħid il-mulej għamlet dan u l-Qaddis ta' Iżrael ħajjem. Il-kelma tal-mulej. Salm responsjonjali. Ngħidu flimkien il-mulej tajjeb u ħanin. Nollik Alla tiegħi Sultan u nbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb il-mulej ma' kulħadd u ħnintu akbar minn kull ma għamel. Kull ma għamilt irodlok ħajr, mulej u ħbiebek iberkuk. Is-sekħ ta' saltna tiegħek ixandru fuq is-seta' tiegħek jitkellmu. Ngħidu flimkien il-mulej tajjeb u ħanin. Jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek, il-ġmien glorjuż tas-saltna tiegħek. Saltnatek hi saltna taż-żminijiet kollha u l-ħakma tiegħek minn nisel għal nisel. Ngħidu flimkien. Allelujja, allelujja. Ejja l-mulej la tiddawwarx aħfer il-ħtijiet tal-poplu tiegħek. Allelujja. Allelujja, allelujja. Ejja l-mulej la tiddawwarx aħfer il-ħtijiet tal-poplu tiegħek.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Meta mbagħad l-anġli ħallewhom u telgħu is-sema, ir-rajja bdew jgħidu li xulxin. Ejjew immorru Betlem ħannaraw ġara kif arrafna il-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u lil Giuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan bdew jarfu f'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semaħħom baqa mistaġeb dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf qalba dawk il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura isebħu u jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġli kienu qalulhom. Il-kelma tal-mulej. Eżis, tfal, Eccellenza, Aziza Presidenta Repubblika, Sorpreka, Onorevoli Ministri, Kapijiet kbar tal-edukazzjoni f'Malta u għawdex. L-omelija għamlu għadiġaj tfal. Jien se nagħmel ħsieb qasir ħafna fuq xi ħaġa li qal Gilbert li dan il-miliet huwa miliet speċjali ħafna għaliex huwa il-miliet fis-sena tal-ħniena. Il-ħniena meta aħna nilqowa minant Alla mela ngħidulu lil Ġesu aħfirli għamil xi ħaġa mhix tajba, xi ħaġa ħażina. U l-mulej jaħfirli. Mela jiena nkun qiegħed nilqa il-ħniena tal-mulej. U l-mulej jħobbni billi ħenna lija. Filgħodu titla' x-xemx, imbagħad tinżel biex il-lejl ma jkunx totalment mudlam għandna l-qamar u l-kwiekeb meta jidru għax kultant bidwal tagħna qas narawhom, forsi l-qamar iżjed narawhom. U l-mulej ħenna lina b'ħafna modi oħra. Qed jistedinna u jħenna lina biex inħennu għal xulxin. U fis-sena tal-ħniena irridu nagħmlu din il-ħaġa. Inħennu għal xulxin. Meta nkunu żgħar il-ġlied bejnietna ikun forsi ta' spiss u jgħaddi malajr. Meta nikbru ma tantx jgħaddi malajr. Imma tajjeb li nidraw anke f'dan il-mument meta eżi studenti intom qegħdin fl-iskejjel tiltoqgħu ma' xulxin kuljum. Forsi jkun hemm xi għejra bejnietna jew xi bullying. Ejjew nitgħallmu nużaw il-ħniena billi niddefendu lil minu dgħajjef. U naħdmu biex fostna ikun hemm spiritu ta' sapport lil xulxin. Il-miliet ikun verament sabiħ jekk kull wieħed u waħda minnkom meta jmorru d-dar għal vaganzi ma jkollhomx ġerħa fil-qalb tagħhom minħabba xi ħaġa li ġrat l-iskola. Imma fl-esperjenza
tal-imħabba ta' bejnietkom, il-ġerħat li nġibu l-iskola minn barra ikunu forsi ttaffew. Kien hemm 3 minn dawn it-tfal li irrappreżentaw islaten maġi u lil Ġesu offrewlu deb, inċens u mirra. Aħna ħafna drabi meta naħsbu fil-mirra għax il-lingwa tagħna tgħinna naħsbu fil-mor. Mirra u mor x'aktar huwa l-istess serq. Imma l-mirra kienet ukoll mediċina. U jiena nawguralkom li l-imħabba ta' bejnietkom l-iskola tkun għal xulxin din il-mediċina li tagħtikom sapport u saħħa u qawwa. U bekk il-miliet ikun tassew ħieni, tassew miliet ħieni mimli ħniena. Il-miliet ittajjeb lilkom, lill-iskejjel tagħkom, il-familji u l-ħbieb tagħkom. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-missier bl-interċessjoni ta' Sitna Marija u ta' San Ġuse. Aħna u qegħdin nistennew bil-ħerqa l-miġja fosna tal-Mulej Ġesu fil-ġranet tal-miliet. Kollna tama fl-għajnuna tiegħu, nitolbuh ma jdawwarx ma jiġi biex jeħlisna minn ħtijietna. Kun mal-Knisja tiegħek Mulej f'dawn il-ġranet li fihom qiegħed ħejji ruħna għall-miġja tiegħek fostna biex tqaddisha twettaqha u tmexxiha mad-dinja kollha. Dawwa l-fehma tal-bnedmin kollha ħajarfu u jaraw, jaħsbu u jifhmu li int il-Qaddis ta' Iżrael u l-Feddej tad-dinja. Ismana nitolbuk Mulej. Dawwa l-fehma tal-bnedmin kollha ħajarfu u jaraw, jaħsbu u jifhmu li int il-Qaddis ta' Iżrael u l-Feddej tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Qawwi qalb il-poplu tiegħek li jinsab tant imġarrab mill-ħażen tad-dinja biex jifhem li bil-fidi tiegħu jista' jirbaħ id-dinja lik. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena id-dawl islim lil ħutna l-mejtin ħajjittennew bid-dera tiegħek fil-glorja. Ismana nitolbuk Mulej. Kun ħanin u twajjeb magħna u aħfrilna ħtijietna biex inroddu lek ħajr u nxandru l-ġbir glorjus tas-saltna tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejjew inselmu lil Mama ta' Ġesu lil Marija flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midin bin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk Mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifkir u l-ordis għal-ġiż dawna tal-Knisja mazza kollha tiegħu. Il-qamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li int tatina fis-sema bi Kristu Sida. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sida. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennietu bl-akbar ossa. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U jagħtina li bil-fer nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intellu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna f'glorja tas-smowit. Imbirek miġej f'isem il-mulej, osanna f'glorja tas-smowit. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull lusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġissem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxikli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' dem tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferd l-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja dejjem. Flimkien mal-Verġni imqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja u għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Tfal u żgħażagħ issa se nitolbu t-talba li għallimna Ġesu. U nixtieq li nitolbuha flimkien vuċi li tinstema' u nitolbu lil mulej din it-talba jagħtina d-don tal-paċi fid-dinja. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għahti l-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Nagħtiha slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għandina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Għenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun inferma. Jekk hawn xi ħadd minn fostkom jew Ministru ta' Tqarbin u jista' jagħtina taqqatit fi tqarbin, jekk jogħġobhom itilgħu din l-artal.
jitolbu. Għamel mulej l-misteri li għal-jom inġbarna, ikunu taġġit għalina, għallimna bijom inħobbu il-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqal dejjem bi Kristu Sidna. Nixtieq ħafna nirringrazzja lill-kor u lill-istudenti tal-Kolleġġ Santa Teresa Primarja Santa Venera u anke lill-orkestra tal-University Junior College imsida tas-sem tagħhom f'din l-Ewkaristija. U nirringrazzja lil kull min għamel din l-Ewkaristija flimkien possibbli. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Mutu ħaj lill-Alla. Nodwa tajba, nixtieq li kulħadd bil-qiegħda issa ħa nisimgħu l-indirizz tal-President. Bħala rikonoxximent, Eċċellenza, rikonoxximent tal-impenn tagħha il-President nixtiequ nofrula fissem l-istudenti kollha tal-iskejjel ta' Malta dal-bukkett fjuri. Issa nixtieq nistieden lill-President l-Eċċellenza tagħha l-President biex tagħmel diskors tal-okkażjoni. Kulħadd joqgħod bil-qiegħda jekk jogħġobkom, please. Aktar minn diskors imma forsi ftit riflessjonijiet għaliex kellna ħafna kliem sabiħ
nintqar kemm miż-żgħażagħ tagħna imma wkoll mill-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Monsinjur Xikluna. Però xtaqt infakkar lil tfal u żgħażagħ tagħna li kull sena niftħu l-festi tal-miliet propju billi niġu hawnhekk u jiġu hawnhekk l-istudenti tal-iskejjel rappreżentati biex niftħu l-kampanja li ngħidula miliet flimkien. U dejjem qatt nagħti ftit ħsieb imma għaliex miliet flimkien, mhux pereżempju miliet sabiħ, aħna ngħidu xulxin nixtieqlek miliet sabiħ. Miliet flimkien. U qatt naħseb qatt ta' żgur li jrid ikun miliet flimkien biex ikun sabiħ, għax hekk miliet ikun waħdek, ara kemm altru minn sabiħ imma tkun imnikked. U mbagħad qatt mela bir-raġun kollu li jridu jkunu propju it-tfal u żgħażagħ tagħna li jiftu dil-kampanja miliet flimkien. U ftakart fil-numru issa sostanzjali ta' żjajjar li nagħmel fl-iskejjel jiena, l-iskejjel kemm tal-istat, tal-Knisja u l-privat, u nitkellem maż-żgħażagħ u tfal tagħna u meta nsaqsi l-mistoqsija li dejjem nagħmel imma x'jagħmilkom ferħanin. Nista' ngħidilkom li u di qed nindirizza lill-heads tagħna tal-iskejjel tagħna, id-direttur ġenerali u daw kollha li jmexxu s-sistema edukattiva tagħna u qegħdin preżenti. Ta' tfal infallibbilment iż-żgħażagħ tagħna fl-iskejjel dejjem tqum il-punt li jkunu ferħanin meta jkunu flimkien. Min jispjega meta jkun l-iskola, min jispjega meta nkun mal-ħbieb, eċetera, eċetera. Allura bir-raġun kollu wkoll li jkunu tfal u żgħażagħ li jiftħu din li ngħidula l-kampanja miliet flimkien. Imma din tagħtini wkoll ħsieb ieħor lili. Mela l-miliet jekk hu maħsub li jkun sabiħ meta nkunu flimkien, ifisser li l-miliet hu maħsub ukoll biex naħsbu f'xulxin. U dan naħseb li qalulna żgħażagħ tagħna fil-pretka. Li niftħu qalbna għal xulxin. La rridu naħsbu f'xulxin u forsi allura s-simboliżmu tar-rigali huwa dan li xi ħadd jaħseb fik, inti tirreċiproka. U mhux kulħadd forsi għandu l-mezzi biex jirreċiproka b'rigali materjali, ma meta naħsbu fuq ir-rigali wkoll tifraħ dak il-ħin u wara ftit tal-ħin tinsihom. Imma meta aħna il-miliet nifhmu eżatt l-ispirtu tiegħu li għax inkunu flimkien ikun miliet sabiħ, inkunu ferħanin, ifisser li l-miliet huwa marbut mal-valur tal-imħabba, li nħobbu lil xulxin, li nrispettaw aktar lil xulxin, li nittolleraw aktar lil xulxin, li nħossuna flimkien bħal familja. U naħseb dan il-miliet għalija ikun verament speċjali għal pajjiżna. Jekk aħna tassew nagħmlu minn dal-miliet proponiment qawwi biex inħobbu aktar lil xulxin, biex niftħu qalbna aktar għal xulxin, biex nirrispettaw aktar lil xulxin, biex nittolleraw aktar lil xulxin. U speċjali dal-miliet f'ċirkustanzi fejn nirringrazzjaw l-Alla pajjiżna għadu igawdi l-paċi, meta madwarna nafu kemm hawn konflitti, kemm hawn gwerer, kemm hemm żgħażagħ u tfal bħalkom, eżiż uliedna li qegħdin imutu, li qed jispiċċaw il-tima, li qed jippruvaw jaħarbu biex isalvaw ħajjithom. U allura nixtieqkom li tkunu intkom eżiż tfal u żgħażagħ li tmexxu l-qudiem dal-proponiment f'pajjiżna biex dan il-miliet ikun miliet fejn niftħu qalbna aktar għal xulxin. Inħobbu aktar il-xulxin, nibdew mill-klassijiet tagħna, nibdew mill-familji tagħna, mill-komunitajiet fejn ngħixu, ħan nirrispettaw u nittolleraw aktar il-xulxin biex nassiguraw li l-paċi ma tkunx biss gawduta illum imma tkun gawduta f'pajjiżna kull ġurnata tas-sena. Allura nixtieq lill-allima l-kapijiet kollha
lilkom eżis tfal u żgħażagħ, lill-familji tagħkom, miliet flimkien, miliet ħieni, miliet fejn niftħu qalbna, fejn l-ispirtu tal-miliet, il-ġurnata tal-miliet tkun biss proponiment qawwi biex l-ispirtu tal-miliet noħduh magħna, nġorruh magħna kull ġurnata tas-sena. Nawguralkom minn qalbi. Issa nistiednu rappreżentanti minn kull skola biex jagħtu donazzjonijiet tagħhom lill-President.